Dead tikka żgħira ċassat, inti bħala bniedem fuq roħek ċassat. Ġibu l-extinguisher għax diħa taqbadna wara. Ġennuni daw ikunu żgħar jiena bosru. Isma' insalvajt lir-Rakel. Uħsat il-kulħadd sewwa. Ħsat l Speċjalment il-Edward. Għax dak mhux li tant iniżżilha. Ħassejta meta lilek ma salvak ħadd imbagħad. Le, għax to be honest, ma kontx naqbel ma Rakel ħabba l-età. Dik l-unika issue li kien hemm bejnietna u ma kienx hemm ħafna age gaps differenti. Ma stajt tażel xejn iktar. Eżatt. Xejn. U kulħadd kien isu settle jew hekk u ma rridx nistati parti. Isek salvajt it-sija. Isma, min kont qed tistenna li jsalvak popu żgħir? Ngħidu li kienet available li x'ħadd isalvak. Min seta' jsalvak lilek? Min xtaqt? Asnaf ta' forsi għandna kieku l-affarijiet kienu differenti. Għax, mhux hekk ma ħaddilek dak Edward awkward. Jekk jagħmlu l-Junior Love Island. Għax taf li hemm il-Eurovision. Ejja. U jagħmlu l-Junior Eurovision. Ejja. U jkun hemm it-tfal tal-Grease ma naf jien. Terġa' tidħollu inti Love Island. Skont jekk konġu taf il-kulħadd diġà. Biex ikunu kollha tambarek. Ajma x'fija l-boss, ajma!